Anzjana ta' 96 sena hija raba' vittma tal-Covid-19 f'pajjiżna. Illum ħanibdew b'aħbar ħażina għaliex kellna mara ta' 96 sena li kienet diġà notifikata qabel li kienet pożittiva għal Covid-19 u li kienet qiegħda tinżamm fl-Isptar Mater Dei, però din il-mara baqgħet sejra għall-ar u sfortunatament matul dan il-lejl li għadda ħallitna. Fil-bulettin mediku li qed tagħti ta' kuljum il-professur Charmaine Gawci spjegat kif l-anzjana kienet qed tingħata kura fl-Isptar Mater Dei u li kienet bati minn komplikazzjonijiet oħrajn tas-saħħa. Hi kienet ġiet ikkonfermata pożittiva għal virus fis-16 ta' April wara li kienet iddaħlet l-isptar. Sa dan it-tant minn 559 test li saru f'24 siegħa irriżulta każ wieħed pożittiv, dak ta' raġel ta' 52 sena li fit-23 ta' April żviluppawlu d-deni u ġeħ fil-ġogi ejja u ġeħ ta' ras. U kellu kuntatt mal-membri tal-familja u għalhekk qed isir il-contact tracing. U fuq nota pożittiva fl-aħħar sigħat komplew ifiqu aktar persuni. Para aħbar tajba hija li aħna kellna aktar nies li fiequ, infatti kellna 26 persuna li fieq fejn aħna komplejna nagħmlu t-testijiet u issa dawn ħarġu li huma negattivi u dawn għandna diversi etajiet. Fost dawk li fiequ hemm xi ħadd taħt id-9 snin u 4 persuni ta' bejn is-70 u 79 sena. Dan itella għal 249 it-total ta' dawk li fiequ mill-Covid-19 f'pajjiżna u mill-448 każ li riżultaw pożittivi sissa meta anke taqta l-4 fatalitajiet jifdal 195 każ attiv. Mill-mistoqsija li għamilna lis superintendent tas-Saħħa Pubblika dwar il-200 persuna li fit-tmiem il-ġimgħa li għadda naqsu milli jmorru għall-swab test, jirriżulta li ftit minn dawn marru jagħmlu test aktar tard. Iżda wħud minnhom ma setgħux jiġu kkuntattjati minħabba dettalji ħżiena ta' kuntatt. Hawn Charmaine Gawci appellat biex dawn il-persuni iċemplu fuq il-helpline 111 ħalli jmorru jagħmlu test. Min-naħa l-oħra u minkejja li jkunu ċemplu huma stess, xorta baqa' ammont kbir ta' persuni li baqgħu ma marrux għat-test. Mbagħad kellna numru oħrajn ta' nies li kienu l-maġġor parti li dawn kellhom is-sintomi u mbagħad għaddewlhom is-sintomi u ħassew li huma ma kellhomx għalfejn jiġu. Fl-isfond tan numri baxxi li kellna fl-aħħar jiem, il-professur Gawci ittenni l-appell għal kawtela minn kulħadd. Importanti li kemm jista' jkun aħna nżommu dejjem ma' dawk il-membri tal-familja tagħna, tal-household tagħna, għaliex hemmhekk inti dejjem tkun qed tnaqqas ir-riskju li tista' tiltaqa' ma' persuni oħrajn li jista' għandhom il-virus.